attività differenti għal kandidati tal-Parlament Ewropew. Taħt it-tema Disability, kandidati miż-żewġ partit jilagħbu logħba basketball kontra persuni li jagħmlu użu mis-siġġi tar-roti. Il-kandidati neżgħu l-kappell politiku u naqdu f'tim wieħed u flimkien esperjenzaw minn xi stadi persuna li tagħmel użu mis-siġġi tar-roti 24 siegħa kuljum. Persuni b'diżabilità għalulna li avvenimenti bħal dawn huma ferm importanti għaliex hemm element taqda. Importanti li nħarsu lejna li l-persuni b'diżabilità, nħarsu naqa lej l-sports, naraw x'hemm komuni bejnietom. Għal dija u ħafna bżonni mhux għax ngħidu aħna ħafna tfal perempju bħali u allura nħossni onorat li parti minn din il-ħaġa biex anke l-tfal l-oħra nilhom li anke jkunu il-ġer. Setu għos, ċorta. L-avveniment pal dan huwa kruċjali biex forsi minnaw il-qoddim it-triq fil-wheelchair sport u fil-sport għal-persuni b'diżabilità wkoll tinfetaħ timraħ. Din l-attività saret grazzi għall-ħidma konġunta bejn is-segretarjat għall-persuni b'diżabilità u anzjanità attiva flimkien ma' segretarjat għar-riċerka, innovazzjoni, żgħażagħ u sport. Is-segretarju parlamentari Justine Caruana qalet li bħala segretarjat jaħdem biex jippromovi l-abiltajiet ta' kulħadd u mhux ta' persuni b'diżabilità biss. Qabel ma' Caruana, segretarju parlamentari Chris Aġus fil-waqt li qal li persuni b'diżabilità għandhom abiltajiet differenti u jkun tajjeb li jkunu involuti wkoll il-kandidati għaliex hija attività il bot mill-kamp politiku. Intant il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia qal li persuni b'diżabilità mhijiex persuna li mhux kapaċi tipparteċipa fil-ħajja normali. Huwa semma li bis-saħħa tar-reprezentanti Maltin fl-Unjoni Ewropea tkun tista' tingħata iktar għajnuna lil dawn il-persuni biex jimirħu fil-ħajja ta' kuljum. Fost il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew preżenti kien hemm Ivan Grixti, Mirjam Dalli, Joseph Kuxkiri, Clint Camilleri, Deborah Xkembri u Mario Farrugia Borċ.